Il-Partit Nazzjonalista jrid soċjetà li jimpurta u li tkun mibnija fuq 5 pilastri: il-ħarsin tal-ħajja, l-għajxin diċenti għal kulħadd, il-wens għal dawk f'qadijiet dgħajfin, il-kwalità tal-ħajja u l-identità tagħna bħala Maltin u Għawċin. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista għażel it-tema soċjetà li jimpurta għal festi tal-Indipendenza li din is-sena se jkunu ċċelebrati fuq il-Fosos tal-Furjana bejn is-Sibt 15 u l-Ħamis 20 ta' Settembru fl-okkażjoni tal-54 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza ta' pajjiżna. Dan kien spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u kompla li soċjetà li jimpurta hi l-viżjoni li l-Partit Nazzjonalista irid għal Malta tal-futur. Dan fejn is-soċjetà tagħna trid tkun waħda li jimpurta minn dak li għamilna bnedmin u kif jitqassam il-ġid li jinħoloq fejn kulħadd ikollu għajxin diċenti. Fl-istess waqt, soċjetà li jimpurta hi soċjetà li tader u li tagħti l-opportunitajiet, speċjalment lil dawk li affaċċjaw diffikultajiet u problemi. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spjega kif soċjetà li jimpurta tinkludi wkoll il-kwalità tal-ħajja u l-ambjent biex ikollna pajjiż sabiħ u nadif filwaqt li nħarsu nirrispettaw l-identità li tagħmilna nazzjon indipendenti. Soċjetà li jimpurta ifisser li aħna il-koll Maltin u Għawċin. Soċjetà li jimpurta tfisser illi kull min jista' u kull min jiflaħ ikabbar il-ġid u jimxi l-qudiem nagħtuh dik l-opportunità. Imma dak illi allura aħna nkunu nistgħu ngħinuh. Aħna jimpurtana, aħna rridu illi ngħinuh. Sfortunatament għandna soċjetà fejn illum min jgħix fit-torrijiet, min jgħix fil-garaxxijiet, min jorqod fuq kartuna fi ġnien, min jorqod f'maqjel frazzett. U naħseb li din mhix aċċettabbli għal soċjetà moderna u dan kollu se nkunu qed niddiskutuh fuq il-Fosos f'dawn il-festi tal-Indipendenza. Akkumpanjat mill-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit David Stellini u mill-Koordinatur Politiku Jean-Pierre De Bono, Clyde Puli ta' wkoll id-dettalji tal-programm tal-festi li bħassoltu jolqtu l-gosti taż-żgħażagħ u tal-familji kollha. Matul din l-edizzjoni tal-Festi tal-Indipendenza se jkun hemm programm varjat ta' divertiment fosthom it-tribute bands ta' Coldplay u Queen, il-Marks Peter Lucas Band u The Capitals. Se jtella wkoll il-konkors Kanzunetta Indipendenza u l-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior kif ukoll Teen Party. Il-Fosos se jospitaw ukoll numru kbir ta' attivitajiet sportivi imtella minn Team Sport PN li jinkludu fost l-oħrajn mixja u ġirja fis-16 ta' Settembru kif ukoll dixxiplini sportivi bħal futbol, water polo, basketball, ċikliżmu, sparar fuq il-plattini, judo u table tennis fost l-oħrajn. Bħas-soltu se jtella wkoll id-diskussjonijiet politiċi bejn il-ħadd 16 feluq l-ewwel sena ta' Adrian Delija bħala kap tal-partit u l-4 bil-qofol tal-attivitajiet jintlaħaq bil-mass meeting indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija il-Ħamis 20. Sa dan it-tant fl-10 ta' Settembru fid-Dar Ċentrali se tittella wirja tal-arti dwar l-artist u skultur Gabriel Caruana b'apprezzament mill-professur Richard England. Se ssir ukoll diskussjoni organizzata mill-Lapan flimkien mal-professur Henry Frendo. U l-ġimgħa 21 ta' Settembru se jsir riċeviment għall-attivisti f'Malta filwaqt li ġimgħa wara jinżamm wieħed f'Għawdex.